18 l-uffiċjal tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili għaddejjin b'kors ta' 3 ġimgħat li qed isir għat-tieni darba f'4 snin biex ikunu mħejja aħjar għal kif għandhom jirreaġixxu fuq sit ta' inċident. Id-Direttur tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili Emanuel Psaila spjega kif l-ewwel ġimgħa kienet ibbażata fuq teorija. Fit-tieni ġimgħa saru numru ta' eżerċizzji u fit-tielet ġimgħa se ssir prattika diretta. Dan jiffoka l-iktar biex station officer kif għandu jġib ruħu meta joħroġ hemm barra bħala uffiċjal. Mhux leading issa, mhux imexxi shift, imissa r-responsabilità tiegħu kibret illi irrid imexxi stazzjon. Allura jaf jiffaċċja l-medja, jaf jiffaċċja il-politiku, jaf jiffaċċja ċirkustanzi strambi u jrid imexxi inċident. Is-Sur Psaila spjega li l-uffiċjali qed jiġu ppreżentati bl-aktar xenarji diffiċli. U hemm ħafna xenarji, għandek hemm eżempju jaqbad il-Palazz tal-President, fejn għandek hemm affarijiet li huma prestiġjużi kif għandhom joħorġu. Kollok attentat ta' suċidju, għandna wkoll splużjoni ta' kmamar tan-nar, jew inkella għandna nirien ġo djar tal-anzjani, jew gas leak ġo sptar. Żewġ xenarji minn dawn raw is-sem ta' Kruta One News li ħasem fl-eżerċizzju u mar jistaqsi lill-uffiċjali għad-dettalji tal-inċident. Tistgħu tispjegawna ftit is-sitwazzjoni? Mela. Fil-każ tal-attentat ta' suwiċidju li ta' pars sar f'Lukanda, ħadet sem persuna li għamlita ta' il-vittma li marret fuq ix-xena tibki biex titħalla tidħol ħdejn bina. Fl-istess waqt mar dak li għamilha ta' sit tal-Lukanda joħloq kommozzjoni biex ma jingħatax isem ħażin lill-post. Fil-każ tad-dar tal-anzjani, l-attriċi għamlita ta' bint anzjan maqbud fil-binja. U mar dak li għamilha tal-politiku jitlob id-dettalji. Ta' dawn il-pressjonijiet, l-uffiċjali jridu jwieġbu b'mod meqjus fil-waqt li jkomplu għaddejjin b'xogħolhom. Is-Sur Psaila qalilna li bniedem avżat nofsu armat u jemmen li dawn l-eżerċizzji ħajservu mitqlu deb għall-uffiċjali. Nagħmluhom daqsxejn diffiċli maħniex nibatulhom l-assistenza li huma qegħdin jitolbu ħalli naraw kif huma ħajmexxu f'ċirkustanzi diffiċli. U nemmen illi wara nagħmlu debrief ta' kull exercise inlaqgħuhom kollha flimkien u nemmen illi iva qiegħed joħroġ ħafna ġid u la joħorġu hemm barra ħajkunu uffiċjali tajbin.